ħaten Beppe Fenekadami Kevin Kassar kiteb fis-Sunday Times u skontu il-Partit Laburista ma rebaħx elezzjoni ġusta. F'artiklu li fih kritika lil Franco De Bono, lil Clyde Puli u anki lill-eks Ministru Nazzjonalista il-Perit Michael Falzon, l-eks kandidat nazzjonalista ta' żmien Simon Busuttil infexxi kritika lil Partit Laburista. Kevin Kassar li mhux darba jew tnej kritika lil Adrian Delija u lin-nies ta' madwaru qal li rridu nsaqsu mhux kif il-Partit Nazzjonalista tilef, iżda kif rebaħ il-Partit Laburista. Skontu il-Partit Laburista rebaħ għax għandu l-flus u għalhekk l-elezzjoni ma rebaħiex b'mod ġust. Dan id-diskors ta' Kevin Kassar li meta ħareġ għall-elezzjoni ġenerali ma nġabarx huwa simili għal dak li kien qal Simon Busuttil meta fuq ix-xandir kien qal li fl-2017 il-Partit Laburista rebaħ elezzjoni imbabsa. Fl-artiklu Kevin Kassar qal li Clyde Puli b'mod konvenjenti irtira l-kandidatura tiegħu fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali u kritika lil Franco De Bono għax beda jipprova janalizza raġunijiet għala il-Partit Nazzjonalista kiseb l-akbar telfa elettorali sa mill-1955 lil hawn. Kevin Kassar ta' sikwit kien jikteb u jinfex anki f'tajjir lejn l-elettorat Malti wara li kien joħroġ xi stħarriġ tal-opinjoni pubblika. Sa inqas minn sena ilu kien qal li l-Maltin huma bċieċen għaliex il-Partit Laburista kien igawdi l-fiduċja. Skontu iżjed ma tkun edukat inqas huwa ċ-ċans li tivvota lill-Partit Laburista.